Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu jinsisti li l-kontijiet ta' dawlu tal-ilma raħsu mertu tal-Partit Nazzjonalista. Ir-roħs li sar grazzi għall-infrastruttura li bena Gvern Nazzjonalista. Il-kontijiet raħasom mhux għax bena power station hu, imma grazzi għal dak li bnejna aħna. Li sar konna għamilnieh aħna. L-istess partit li kien jgħid li l-poplu kellu jidra kontijiet għolja ta' dawlu tal-ilma u li għal-kwart ta' seklu ma' mel xejn favur enerġija nadifa, kontijiet Ir-roħs u l-istat fallut tal-Enemalta. Minkejja li l-Enemalta tħallit tintela dejn l-lum il-Partit Nazzjonalista qiegħed jikkundanna bl-aħrax lil dan il-Gvern tal-li qed joffri garanzija biex il-privat jaġġorna l-infrastruttura li qed tipprovdi enerġija lill-pajjiżna. Simon Busuttil baqa' jinsisti li l-proġett se jkun ta' peace fuq il-familji Maltin meta ebda ċittadin mhux se joħroġ ċentesmu minbutu. Mistoqsi kwantifika il-peace li tant tkellem dwaru Busuttil wieġebek. Kemm qed tipproġetta li jkun jiswa dan il-proġett? Mistoqsija diretta. Ma fimtekx. Kemm qed tipproġetta li jkun jiswa l-proġett? Xi proġett tal-power station? Li se saqsi? Naħseb ħajb issaqsi l-Gvern. Għamilt press conference il-Gvern li huwa peace. Lil Simon Busuttil staqsejni ħala qed jikkritika l-garanzija temporanja meta l-Partit Nazzjonalista ta' garanzija ta' xejn inqas minn 320 miljun euro għal aktar minn żewġ deċenni biex l-Enemalta ma tfallix. Dr. Busuttil ma tollerax dan il-ħsieb. Jagħti garanzija lilu nnifsu hija l-iktar ħaġa normali, imma li l-Gvern permettili inti staqsejt mistoqsija jien wieġeb ku paċenzja. Meta bdejna nistaqsu Shadow Ministers u Deputati Nazzjonalisti li l-koll inġabru għala Simon Busuttil provaw jirredikolaw. Waħda hija bbażata fuq dejn u l-oħra fuq investiment. Dak li qed jgħid Simon Busuttil imerih kulħadd skomdu bil-fatt li jinsab waħdu jevita li jweġibna. L-banek ta' prestiġi u aġenzijiet ta' credit ratings, l-Eurobarometer daw kollha m'għandhomx raġun. Staqsejtek mistoqsija oħra, ma ħarst lemon jorajtni minn flok. X'attieħor. Bl-attitudni tiegħu turi rabi aktar ma beda jgħaddi l-ħin, Simon Busuttil kien xott fi kliemu meta notajna li anke Antonio Fenek fil-grupp ta' spjuni kiteb li l-Gvern jinsab fi triq it-tajba fis-settur tal-enerġija. Nies tagħkom stess li qed jgħidu bil-kontra. Żgur illi jekk qatt ma kellna kredibilità wara llum għandna. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet Simon Busuttil esprima dak li jemmen li xogħlu li jiġbed konklużjonijiet politiċi u mhux iħares l-interess tal-pajjiż. Fuq kollox mhux li jkun kostruttiv iżda li jxekkel ħidmet il-Gvern. Il-insaqsu dawn il-mistoqsijiet li niġbdu il-konklużjonijiet politiċi xogħli llum u li ngħidlek mhux se jagħmel Gvern Nazzjonalista f'sentejn u nof soħra, imma qed li ngħidlek it-taħwit kollu li qed jagħmel il-Gvern Laburista tiegħek illum.